Evarist Bartolo, mhux aħjar flok tkompli tobżoq l-odju tmur tagħmel xogħolok? Għaliex ma reżenjax 3 snin ilu? La ma kontx qed taqbel, għalfejn ma kontx raġel u għarrabt. Kliem Neville Gafà, illi ħada qatta bla ħabel kontra l-Ministru Evarist Bartolo. Dan fid-daw tal-fatt li dan l-aħħar il-Ministru tal-Edukazzjoni qed ikun kritiku ferm għat-tmexxija tal-Gvern ta' Joseph Muscat. F'post fuq Facebook, Evarist Bartolo il-ħadd kiteb li Chief of Staff qatt m'għandu jieħu rwol li jikkmanda kollox hu, fejn mingħajr ma semmih bismu huwa ċar li Bartolo bedi jirreferi għal mod kif aġixxa Keith Schembri f'dawn l-aħħar snin. Huwa kiteb li m'għandux ikun hemm min jibni xibka ta' poter informali mifruxa foqsma ewlenin u din ix-xibka tispiċċa iżjed qawwija minn strutturi istituzzjonali ta' poter. Neville Gafà ilu figura ċentrali fil-Partit Laburista huwa parti miċ-ċirku ta' nies magħrufa li huma qrib ferm tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat. Gafà kien implikat fl-iskandlu tal-viżas mediċi lil numru ta' rifuġjati Libjani fejn eventwalment kien tkeċċa mill-Ministeru tas-Saħħa. Fil-post tiegħu Neville Gafà akkuża lil Bartolo li biex jiskonġra jrid ikun pur. Gafà kompla jfakkar li ma nesix dak iż-żmien meta Bartolo kien attakka lil Prim Ministru Joseph Muscat fejn saħansitra għamel dan meta kien qed imexxi delegazzjoni barra minn pajjiżna. Il-konsulent tal-Gvern temm il-post tiegħu billi ħareġ għonqu għal Keith Schembri fejn qallu qabel tkompli tiġġudka lis-Sur Schembri nagħtik parit qabel il-kisbiet tiegħu għal ġid ta' Malta max-xogħol li wettaqt int. Neville Gafà huwa l-istess persuna li fl-aħħar jiem dera għal diversi drabi dieħel u ħireġ fir-residenza ta' Keith Schembri. Dan hekk kif l-allegazzjonijiet serjissimi fil-konfront ta' Schembri qed ikomplu jikbru u fl-istess waqt li anke isem Neville Gafà qiegħed kontinwament taħt il-lenti. Persuna li huwa viċin ferm Kenneth Camilleri, l-ex pulizija u security ta' Muscat, illi mill-qorti ħareġ li kien jgħaddi informazzjoni lil Melvin Thoma rigward l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia.